Is-Sibt filgħodu l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia żar il-komunità tan-negozju fil-Fgura fejn kellu l-opportunità jiltaqa' ma' sidien ta' negozji żgħar ħafna minnhom tal-familji li ħadu r-riskju jisselfu u qed jiġġieldu kontra l-isfidi li hawn bħalissa fis-setturi kollha. Adrian Delia appella lill-Gvern biex jagħmel iktar biex jgħin lin-negozji żgħar. Problemi bħal kull lokalità oħra ta' traffic, ta' parking, eċetera, però importanti li nifhmu x'inhuma l-partikolaritajiet illi għandhom bżonn dawn in-negozji żgħar u kif nistgħu ngħinuhom meta jkunu sejrin tajjeb biex noħorġulhom iktar inizjattivi u opportunitajiet u meta jkunu sejrin ħażin kif nistgħu nofrulhom il-komfort li jista' joffri pajjiż partikolarment f'mumenti ta' diffikultà tal-intrapriża. Il-Kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar il-mod kif il-Gvern qed jitratta l-Kunsilli Lokali fosthom dak tal-Fgura. Sfortunatament kellna diversi kunsilli fejn hemm inizjattivi li twaffqu, proposti li riqdin jew il-Gvern ikaxkar saqajħa u hekk għandna bil-maqlub il-Gvern li pratikament jaħseb li jista' jintervjeni jiddeċiedi jaħtafu dawk li huma il-ftit poteri illi baqalhom il-kunsilli lokali. Da mhux mod kif issir il-governanza tajba. Il-kunsilli tagħna huma kunsilli li l-iskop tagħhom hu li n-nies tal-lokalità jiddeċidu huma għall-lokalità tagħhom. Il-Gvern da ma jirrispettax, da ma jifmux u jaħseb illi bħal kull ħaġa oħra, bħal kull istituzzjoni oħra fil-pajjiż, il-Konsilli Lokali mhuma xejn ħalli fodda f'idejh ħalli jiddeċiedi jaqdi u jagħmel dak li jidirlu meta jridu. Adrian Delia qal il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-Kunsilli Lokali u li jistenna li jkollhom aktar awtorità u iktar awtonomija u li jkunu n-nies fil-bliet tagħna li jiddeċiedu huma għall-lokalità tagħhom. Tul din iż-żjara flimkien mal-Kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll Charles Bonello, Minority Leader u kandidat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, Mark Lombardo, kunsillier u kandidat, Michael Merċieqa u David Kaza, kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, u d-deputati tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi u Carmef Sudbonnici.